L-attitudni kapriċċuża ta' Bernard Grech li l-ewwel qabel mal-Prim Ministru li l-eks Prim Imħallef Joseph Azzopardi jinħatar kummissarju għall-standards fil-ħajja pubblika u mbagħad raġa' lura minn kemmtu fuq direzzjoni ta' dawk li jġdulu l-ispakt tal-pjetà waslet għal possibilità reali ta' sitwazzjoni ta' staġnar li tista' tfisser li din il-kariga kostituzzjonali importanti tibqa' battala. Bħala soluzzjoni realistika għal dan il-Gvern qed jipproponi emenda fil-liġi biex jekk wara żewġ votazzjonijiet fil-Parlament jibqa' ma jkunx hemm maġġoranza ta' żewġ terzi biex il-kariga timtela, jiddaħħal mekkaniżmu li jisblokka s-sitwazzjoni billi l-ħatra ssir b'votazzjoni li tkun tirrikjedi maġġoranza sempliċi. Dan huwa mekkaniżmu li jintuża f'bosta pajjiżi demokratiċi oħrajn u li proponietu l-Kummissjoni Venezja u qablu miegħu anke esperti legali. Mhux hekk biss, dan il-mekkaniżmu kien proponih saħansitra l-Partit Nazzjonalista nnifsu għal sitwazzjonijiet bħal dawn. Iżda minkejja dan, aktar deputati nazzjonalisti tal-establishment qegħdin ikomplu jitkellmu kontra l-mekkaniżmu ta' żblokk propost u jmorru kontra dak li kien propona l-partit tagħhom stess fil-programm elettorali tal-2017. Fil-programm mill-Kamra fuq ix-xandir pubbliku immexxi minn Albert Gauci Cunningham, id-deputat tal-establishment nazzjonalista Market Nisammut mhux biss iddefenda l-attitudni tal-oppożizzjoni iżda kompla jipprova jemmina l-kredibilità ta' eks Prim Imħallef li kien inħatar fil-ġudikatura fi żmien Gvern Nazzjonalista. Market Nisammut qal lill-kap tal-Oppożizzjoni li l-eks Prim Imħallef Joseph Azzopardi ma jridux fil-kariga ta' Kummissarju tal-Standards fil-ħajja pubblika imma kien lest jaċċettaħ għall-kariga oħra, jiġifieri ta' Ombudsman. Il-segretarju parlamentari għal ħafna nofs veritajiet illi qegħdin jipprova jħawat in-nies jqara. Ħa nispjega ftit. Mela, l-ewwel nett il-fatt illi il-tap tal-oppożizzjoni wara appoġġ għal ħatta ta' ġewwa Azzopardi f'kariga oħra ma jfissirx li għax tajjeb dik il-kariga kien lest jaċċettaħ f'kariga differenti. Is-Segretarju Parlamentari Chris Bonnet qal li ma jistax jemmen il-Partit Nazzjonalista għajjar il-Prim Imħallef Emeritu Azzopardi li huwa ineffiċjenti meta l-fatti juru xort oħra u staqsa allura li l-oppożizzjoni qed tgħid li taqbel miegħu għall-kariga ta' Ombudsman li tinvolvi volum ħafna ikbar ta' każijiet minn dak tal-Kummissarju għall-Standards. Qalu li ġewwa Azzopardi kliemu da li hija pastażata kbira fl-opinjoni tiegħek għalax ma jqattax blat. Ma jafx minnu ġewwa Azzopardi, Market Nisammut. Bniedem li ma jqattax blat. Allura bil-loġika tiegħek huwa tajjeb biex iddeċidi mijiet ta' każijiet huwa bej 10-20 għandu problema, dik waħda u l-gideb imbagħad ejja ħanindirizza din malaj. Mela bdew jgħidu li meta kien hemm ġewwa Azzopardi Prim Imħallef, in-numru ta' każijiet li nqatgħu mill-Appell Superjuri mar lura ma kienx effiċjenti. Mhux aħna qedni In-numri ma jmerjhom ħadd. Pubblikata dik. Kull minn qalu żbaljat intom irrepejtuha bħal papagalli fil-Parlament. Ikkonkludi. Inti għandek ħadd daqsxejn għax in-numri ma jmerjhom ħadd u n-numri għalhekk sbieħ. Meta kellek il-ġewwa Azzopardi dak kien minn April tal-2018 sa nofs l-2020, mela jneħdu sena waħda 2019 li jagħmilha kollha. Dakinhar ġewwa Azzopardi bħala President inqataw 414 il-każ. Fl-10 snin ta' qabel għal sena waħda, l-ammonti kienu 361, 318, 385, 259, 221. Da mhux effiċjenti? Dwar l-attitudni tal-oppożizzjoni li jew tgħaddi dejjem tagħha jew ma jsir xejn, is-Segretarju Parlamentari Chris Bonnet fakkar lil Sammut li għandhom ikunu l-membri eletti b'mod demokratiku fil-Parlament li jażlu biqbil il min ipoġġu f'kariga xi ħaġa li l-Partit Nazzjonalista ma jistax jifhem għax imdorri jaħdem mod ieħor. Hawn toħroġ b'mod ċar id-differenza bejn kif jaħdmu żewġ partiti. Għax għandek min jippreferi jingħalaq ġo Kamra konklavi u joqgħod jaħmi bejniethom bħalma jagħmlu ma kienu għamlu meta Maront Lewis Gallia biex jtajru l-Lejdrin Delija. Tajjeb, u jażlu ma joħorġu b'isem wieħed. Mbagħad għandek minn naħa l-oħra għandek min, kollox dokumentat hemm meta Maront Lewis Gallia. U mbagħad għandek min bħalna illi bħal pajjiżi oħra m'għandna l-ebda problema naħsbu illi għandhom ikunu ir-rappreżentanti demokratikament eletti mill-poplu. Illi meta jkun hemm dak it-tip ta' blokk immorru quddiem il-poplu fuq it-television, mhux fil-moħbi fuq Parlament TV jista' jarana kulħadd u jkunu r-rappreżentanti tal-poplu jiddeċidu. Chris Bonnet irrimarka li fil-waqt li l-oppożizzjoni ma taħdimx għall-interess nazzjonali, l-interess tal-Gvern jibqa' li jieħu dejjem l-aqwa deċiżjonijiet għal ġid tal-poplu. Jannar huwa x-xahar fuq dawn nitkellmu illi fiha daħlu l-miżuri tal-budget, illi żdiedu l-pensjonijiet, żdiedet iċ-children's allowance. Għal darb'oħra, dik hija l-politika fil-fondi Ewropej ħanillonċjaw għax hawn joħroġ il-qerq tal-PN, ħanillonċjaw il-fondi għas-7 snin li ġejjin li meta kienet jinnegozja Roberta Bela fi żmien il-Covid daw kienu qalu illi ħajġib nofshom minflok ġab id-doppju vera każ li kull ħaġa li tgħidu intom wara jiġri bil-kontra.